Skiet totali mill-Gvern rigward l-abbuż mir-riżorsi pubbliċi għal gwadann personali wara li l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hizzler saħaq li diversi ministri qed jużaw riżorsi pubbliċi sabiex jiġġeneraw materjal għal paġni personali tagħhom fuq il-midja soċjali. Fir-rapport tiegħu l-Kummissarju Hizzler saħaq li dan huwa abbuż għaliex qed jintużaw it-taxxi ta' ċittadini Maltin għal għanijiet ta' propaganda biex jollu l-profil personali u politiku tagħhom. Min investigazzjoni li wetta il-Kummissarju uħa kampjum ta' 5 ministri laburisti minn fuq Facebook, Ian Borch, Aron Farrugia, Silvio Xkembri u Edward Xikluna instabu ħatja li jagħmlu użu ħażin tal-fondi pubbliċi. Imma ma ddewx flus, hemm xi royalties li jitħallsu. Għajdli. Biex loqt il-filmat titkamerament li editor. Iva, għandi dritt. Tista' tmur tara channel u tara tista' saqsi il-Ministeru tagħna. Il-graphic ittella fil-profile tiegħi. Tajjeb, qed nitkellem fuq graphic, ma kienx hemm sponsors, ma kienx hemm boosts, kif allegat b'nadi oħra. Il-graphic kien b'xejn. Iva, b'xejn. Fil-waqt li l-Ministri li kienu kkundannati mill-Kummissarju tal-Standards baqgħu jsostnu li m'għamlu xejn ħażin fl-ebda ħin ma talbu apoloġija għall-aġir tagħhom jew iddikjaraw li se jroddu l-flus lura. Numru ta' membri oħra mill-Grupp Parlamentari Laburista stqarru li m'għandhomx xi jżidu maċ-ċanfira li tali sħabhom il-Kummissarju Hizzler. Jekk kien ċar il-Kummissarju tal-Standards m'għandi l-ebda aktar kummenti xi. M'għandix inżejt mar-rapport. Naħseb li r-rapport m'hemmx iżid miegħu. Xejn inżid ma' dak li qal Dr. Hizzler. Jekk rajt il-rapport tal-Kummissarju tal-Standards jien m'għandi xejn inżid fuq. M'għandi xejn inżid ma' dak li qal Dr. Hizzler. M'għandix inżid ma' dak li qal. Jidher li għas-Segretarju Parlamentari Deo De Battista sħabu ma għamlu xejn ħażin. Ma hemm l-ebda guideline, jiġifieri ma tistax tgħidlu ħażin, ma tistax tgħidlu għax m'hemmx guidelines, m'hemmx no parking. Ma taħsibx li għandu jagħtaw lura jekk intużaw. Jekk inti m'għamilt l-ebda rejat. Uħud għażlu li ma jwiġbux għall-mistoqsijiet tagħna. Intużaw b'mod ħażin. Fil-waqt li Owen Bonnici wieġeb b'dan il-mod. Ma taħsibx li bħalma mxejt inti tajjeb qabel kellhom jimxu tajjeb. Lejna, għas naqbel tal-isħabi ma mxewx tajjeb, jiġifieri il-fatt li inti tirreklama l-ħidma tal-Gvern mhix ħaġa ħażina, hija xi ħaġa tajjeb. Profil personali li forsi tikvantaġġ ħaddieħor. Inti ma għamiltix. Le, jiena ma għamiltix, imma għalkemm ma għamiltix naħseb il-fatt li inti qed tirreklama l-ħidma tal-Gvern. Ma naħsibx li ħaġa ħażina, però jekk kien hemm lok li niċċaraw sar sew li ħarġu guideline. Vera ntefqu mill-Ministeru, però intużaw fuq il-medja soċjali ta' xi ħadd personali. Ma biex nirreklama, ma biex tirreklama l-punt tiegħek ġifieri ma taħsibx. Ġifieri hemm raġuni, ġifieri biex għax huma qed jirreklamaw ix-xogħol tal-Gvern, ġifieri kiena jekk inti għandek Ministru ta' xi ħaġa u qed juża l-profil tiegħu biex jirreklama ix-xogħol tiegħu bħala Ministru ta' dik il-ħaġa. Issa, it was debatable, ħanużaw dil-kelma. Intant staqsejna lill-ex Prim Ministru Joseph Muscat dwar l-irwol tiegħu f'Kastilja wara laqgħa li kellu f'Kastilja biex jagħti l-pariri lil Robert Abela. Ħadd ma jgħidilna x'inhu l-irwol eżatt tiegħek. Kien Kutajer, Net News.